Paolo Borsellino li twilet f'Palermo fi Sqalija nhar 19 ta' Jannar 1940 kien imħallef Taljan, vittma tal-mafja. Illum meqjus bħala eroj ewlieni fil-ġlieda kontra kriminalità organizzata bħal Giovanni Falcone, ħabib u kollega tiegħu. Ommu u missier Borsellino kienu spiżjara imma Paolo qabad it-triq tal-liġi. Ftit tim wara li gradwa bħala avukat miet missieru, kellu għalhekk jieħu fuq spallejh ir-responsabbiltà tal-familja. B'xogħlijiet żgħar li kien jagħmel irnexxielu jlest il-konkors tal-maġistratura. Meta kellu 28 sena, Borsellino żewweġ lil Agnese, tifla ta' maġistrat. Kellhom 3 ulied, Lucia, Manfredi u Fiammetta. Sena wara batuh Monreale fejn ħadem il-qrib mal-kap tal-Karabinieri Emanuele Basile. Kif l-1975 meta lil Borsellino batuh fit-Tribunal ta' Palermo u f'Lulju beda jaħdem fl-Uffiċċju tal-Proċessi Penali taħt it-tmexxija ta' Rocco Chinnici. Mal-Kapitano Basile ħadem fl-ewwel investigazzjoni fuq il-mafja. Minn dak iż-żmien bdiet il-ħidma kbira u bl-għajda tiegħu biex joħodha kontra u jeqdet l-organizzazzjoni mafjuża. Fl-1980 wasal l-arrest tal-ewwel 6 mafjużi. Fl-istess sena, il-mafja assassinat lil Kapitano Basile. Għal-familja Borsellino waslet l-ewwel skorta bid-diffikultajiet li din iġib magħha. Minn dak il-waqt il-ħajja tal-familja Borsellino kellha tinbidel. L-imħallef rid joħloq relazzjoni ma' żgħażagħ bodyguards tal-iskorta li kollhom ikunu dejjem spalla ma' spalla miegħu. Borsellino kien imħallef ta' intelligenza mill-aqwa, ta' karattru serju u riservat, dinjitużu leali, u fis-snin ta' wara iddistingwa ruħu għall-impenn, iż-żelu, id-diligenza li jikkaratterizzaw l-ħidma tiegħu. Fl-1980 twaqqaf tim magħmul minn 4 mħalfin, Falcone, Borsellino u Barile, bdew jaħdmu jitfit taħt Chinnici. Iż-żgħażagħ huma l-forza li fuqha wieħed jista' jserraħ biex ibiddel mentalità ta' poplu u l-imħalfin żgħażagħ dan kienu jafuh. Ridu ċaqilqu l-kuxjenzi u jħossu madwarhom l-istima tal-poplu. Kemm Giovanni Falcone kif ukoll Paolo Borsellino dejjem fiċċew li jkunu għall-poplu. Borsellino beda dibattiti fl-iskejjel, kien jieħu sehem fihom stess, ikellem liż-żgħażagħ fl-inkontri tagħhom biex jispjegaw jeqred darba l dejjem il-kultura mafjuża. Dan kompla jagħmlu sakemm miet biex bekk għamel miż-żgħażagħ protagonisti fil-ġlieda kontra l-mafja. Nall-4 ta' Awwissu 1983, bomba karozza qatlet lil Rocco Chinnici kienet daqqa ta' ħarta kbira l Borsellino għax Chinnici kien għalih il-punt ta' riferiment. Iżda tim tal-imħalfin issokta bil-ħidma tiegħu u beda jikseb l-ewwel riżultati. Fl-1984 l-eks mafjuż Tommaso Buscetta beda jikxef ix-xibka komplikata tal-mafja. Bdiet il-preparazzjoni tal-proċess kbir kontra l-mafja, imsejja Maxi Processo. Billi Falcone u Borsellino kienu f'periklu kbir, ittieħdu fil-gżira ta' Asinara biex jikkonkludu l-aħħar atti qabel jibda l-proċess. Fil-bidu tal-Maxi Processo, l-opinjoni pubblika bdiet tikkritika lill-imħalfin, l-iskorta u l-irwol ġdid tagħhom. Borsellino beda jgħix fil-kwartieri tal-Karabinieri biex ma jpoġġix fil-periklu lill-persuni tal-iskorta. Beda jgħinu Diego Cavaliero, maġistrat li miegħu ħadem ħafna u bħeġġa kbira. Il-mod tiegħu kif jaħdem il-karizma tiegħu u l-impenn tiegħu kien jittieħed. Miegħu jingħaqdu bl-istess ħeġġa u kuraġġ diversi maġistrati żgħażagħ. Il-penitenti bdew jitkellmu u bdew jieħdu forma l-investigazzjonijiet fuq il-konnessjonijiet bejn mafja u politika. Minn dak il-mument l-attakki fuq Borsellino ma waqfu qatt. F'Mejju 1992 il-ħabib kbir tiegħu Giovanni Falcone inqatel mill-mafja flimkien ma' martu u l-iskorta. It-telfa ta' Falcone lil Paolo Borsellino tagħtu biss ġewwa. Il-biża' huwa normali f'kull bniedem. L-importanti hu li miegħu jkun hemm ukoll il-kuraġġ. Kien qal Borsellino, wieħed ma jridx iħalli l-biża' jirkbu inkella jsir ostaklu li ma jħallihx jimxi l qudiem. Dak iż-żmien Borsellino kien reġa' qed jaħdem f'Palermo u baqa' hemm minkejja li kien jaf li l-mument tiegħu wkoll ma kienx fil-bogħod. U kważi xarejn wara, nhar it-19 ta' Lulju 1992, Palermo terġa' ssir ħerba. Karozza Fiat 126 madwar 9 kilo esplosiv tisplodi fi triq D'Amelio 21 taħt il-blok fejn kienet toqgħod li mħallef.
L-iċsma ta' Borsellino tal-Pulizija tal-Iskorta inħarqu u ttertqu. Ix-xenarju deskritt mill-Pulizija li waslu fuq il-post kien tal-biża'. Fis-sena 2000 isem Paolo Borsellino żdied mal-lista tal-martri tal-ġustizzja tas-seklu 20. Fl-2002 Padre Giuseppe Bucaro kien qal: jeżistu l-elementi kollha biex jibda proċess ta' beatifikazzjoni. Paolo huwa martri tal-ġustizzja fis-sens sħiħ tal-messaġġ tal-Papa. Ħajtu dejjem kellha impostazzjoni l-isranija fl-ewwel post il-qadi lil dawk l-aktar fil-bżonn u l-ġustizzja li kien jeżerċita kienet mezz ta' mħabba. Don Cesaro Rattoballi li sar jaf li Borsellino fl-aħħar xarejn ta' ħajtu jgħid: Paolo Borsellino kien jaf biċ-ċert li kien se jmut, imma baqqa jagħmel żmielu sal-aħħar, għalhekk jidħol fost il-beati għall-kawża tal-ġustizzja.